irrid nara x'senagħmel. Ma kienx mowbajl li xtrajt f'Diċembru? Se jkolli naddisa l-aħħar tax-xahar b'25 euro. Baqali l-aħħar sena l-università u s'issa qatt ma naf l-infaqt iktar milli daħħalt, imma din id-darba kien misni ħsib taħjar. Kważi lanqas għall-bżonnijiet ma tfadalli. L-istipendju limitat, ma daqstant ieħor se tkun limitata l-paga meta nibda naħdem? Tagħlim ma din?